Bernard Gregg spiċċa jgħid lill-elettorat li jekk irid ikun jaf id-dettalji dwar il-wedit tiegħu l-ewwel irid jagħtih il-fiduċja, dan f'diskors isteriku diviżiv u li fih Bernard Gregg tilef il-kontroll tiegħu innifsu għal kollox. F'diskors huwa spiċċa jgħid li mhux ser jgħid kollox lill-elettorat. Imma fejn huma dal-artijiet? Imma jdulna. Bħal dak li qallu li għadhom ma talmux daw. Li aħna nagħmlu l-homework tagħna u intkom tasbu li ħanejdulkom kollox. Ħsibu biss dwar is-siġġu tal-poter Bernard Gregg tenna li l-Partit Nazzjonalista huwa lest biex jigverna. Dan il-partit huwa lest biex jigverna. Fid-diskors li għamel fil-padiljun ta' Kordin, Bernard Gregg qal li gvern laburista li wieżen il-familji fl-isfidi berba il-flus. U mela tberba il-flus daqs li kieku ma jispiċċaw qatt. Tul id-diskors tiegħu huwa tkellem kontra l-Partit Laburista u niesu. Ma fehmu xejn. Saħansitra spiċċa jgħid li l-Partit Laburista aħjar jirtira għax mhux ippreparat biex imexxi. Min mhux ippreparat inut li qiegħed ideh fuq il-moħriet. Gregg saħansitra spiċċa jipprova jiżżufjetta bil-manifest tal-Partit Laburista u bil-fatt li dan fih 1000 proposta sabiex iwittu triq għal futur sabiħ ta' pajjiżna. Imma l-importanti li għandna n-numru 1000. 1 0 0 0. F'diskors li beda bid-daq tal-innu li fih stieden lin-nies għas-sija tat-taqbit huwa kompla jtenni kliem diviżiv. B'diskors isteriku Bernard Gregg der li tilef il-kontroll għal kollox. Il-laħwa żin. U dak li jmexxih ma jerħaqx jagħmillu hekk jew hekk. Il-poter. Wara dan id-diskors huwa dar fuq dawk preżenti biex jiċċekkja jekk ikkonvinċihomx. Għax int li qiegħed hawn. Naħseb konvintu xek. Ħanara konvinti? F'partijiet oħra tad-diskors huwa der li mhux ċert fuq dak li qed jgħid u kontinwament ara d-diskors li ħejjewlu. Jew li ma tistax tuħsieb u lieda. Huwa spiċċa jtenni li dakinhar tal-votazzjoni l-elettorat ser ikun waħdu mal-lapes. Int u l-lapes fuq il-karta tal-vot ġewwa l-Kamra tal-Elezzjoni. F'mument minnhom Bernard Gregg imbagħad infexxixer u jistieden lin-nies iqumu minn hemm. Fis-26 ta' Marzu qumu minn hemm u għatu risposta. Fid-diskors li għamel Bernard Gregg ammetta wkoll li għandu l-iżbalji fil-programm elettorali tiegħu, żbalji li madankollu huma ftit ikbar minn kif ipprova jgħaddihom hu. Għax ħadna żball ta' xi koma, jew għax ma qbiżniex lajn bħal ta' meta konna nagħmlu l-homework. Quddiem dawk preżenti huwa reġa' sar il-wiċċ tal-passat. Hekk għamilna fl-1964, hekk għamilna fl-1981, hekk għamilna fl-1987, hekk għamilna fl-1998, hekk għamilna fis-sena 2003. Bernard Gregg fakkar li dak li qed jaraw qudiemhom ikun qed jingħata t-tmexxija tal-pajjiż jekk fl-elezzjoni jirbaħ il-Partit Nazzjonalista. Mana, what you see is what you get.